il-baħar. Jiena nħobbu ħafna l-baħar. Fis-sajf il-mama u l-papa jaħduna l-baħar biex nowmu u nieħdu pjaċir. Nieħdu magħna l-ikel u l-frott u ngħaddu ġurnata sħiħa ħdejn il-baħar. Nowmu, nistadu, nilagħbu, nagħmlu xi kastell bir-ramel, avolja tkun ħafna xemx. Fix-xitwa ġieli mmorru wkoll ħdejn il-baħar u noqogħdu nħarsu lejh, narawh imqalleb, mewġa wara l-oħra. Ma ninżlux nowmu għax ikun il-bard, imma xorta waħda nieħdu pjaċir. Meta nkun fuq ir-ramel inħares lejn il-baħar nara kemmu kbir. Fih joqogħdu vapuri kbar u d-dgħajjes jidhru qishom tikek tal-lapes daqskemm il-baħar huwa kbir. Idumu ħafna biex jaslu n-naħa l-oħra. Kien il-mulej Alla li jagħmel il-baħar. Lid-dinja għamlilha ħafna baħar. Fil-baħar għamel il-ħut biex in-nies ikunu jistgħu jistadu għalihom, imbagħad isajruhom u jikluhom. Lil dawk li jkunu fuq il-baħar, is-sajjieda u l-baħrin nixtieq li xejn ma jiġrilhom meta l-baħar ma jkunx kwiet għax tkun ix-xita u ħafna riħ. Il-mulej jieħu ħsieb ukoll it-tfal żgħar li jersqu lejn il-baħar weħidhom biex ma jaqgħux ġo fih. Filwaqt li nħobbu l-affarijiet sbieħ li tagħna l-mulej, irridu noqogħdu attenti minnhom ukoll meta jkunu goffi magħna ċkejknin. Meta nkun ħdejn il-baħar, meta nara stampa tal-baħar, jew niftakar fil-baħar, noqgħod nitlob waħdi. Kemmu kbir u sabiħ Alla li jagħmel dan il-baħar kbir. Mulej, ħudilna ħsiebu l-baħar tħallih jinkorla ħafna, żommu kwiet u sabiħ. Grazzi, mulej, talli għamiltilna l-baħar blu, kbir u sabiħ. Ejna nżommuh nadif, bħalma tajtulna inti.